Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Dwejja, niket u disprament dawn kienu l-emozzjonijiet li bihom iddeskriva dak li rabajneħ fit-Turkija il-kap tal-grupp tal-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili Malti waqt il-missjoni li wettqu qalb il-ħerba li ħallew warajhom it-terremoti qawwijin li laqtu lit-Turkija u s-Sirja fil-bidu tal-ġimgħa l-oħra. Is-Sur Kevin Patch tkellem ma' One News dwar kif din kienet operazzjoni delikata u diffiċli, tant li membru tal-Protezzjoni Ċivili kiser siequ waqt il-ħidma. Anke l-kerb tas-salvataġġ kellu jingħata kura ħafifa mill-infermiera fuq il-post. Is-Sur Patch qal ukoll li waqt li kienu għaddejjin bix-xogħol seħħew diversi terremoti oħrajn għalkemm ferm iżgħar minn dawk tal-ġimgħa l-oħra. Dan poġġihom f'periklu akbar iżda mhux biss, ġabhom aktar qrib mal-aspett uman tas-sitwazzjoni. Hemmhekk rajna x'jani ta' biki ħanajtek u inti tispiċċa jiġu at one point in time li anke meta tara l-nies imweġġajn waqt ingħaddej minn dik it-tbatija kollha li taqbiżlek dema u tibki wkoll għax aħna tad-demm u l-laħam at the end of the day. Kont tixtieq tgħinhom iżjed u taf li limitat semmek tista' tgħin. Kevin Patch saħaq li se jibqa' jiftakar ċar l-istorja ta' qsim il-qalb li qasam l-interpretu li kien assenjat ma' tim Malti waqt il-missjoni u aktar minn hekk l-altruismu li kellu għal pajjiżu u għal niesu. U darba minnhom qegħdin nitkellmu u qed jgħidilna pa' speċjali tilha fil-familja tiegħu kollha u inti tħoss għaliehu. Bada jikpi u għat jirrakkontanna xġaret naraħat jiprofajna u jibikki lejlek umbatax pa speċi jiddispjaċik għalih tħossu tajt miskin tilef kollox u qiegħataw qed jgħin li jenna biex inkomplu ngħinu lilhom imma ġifieri qed jagħmel hekk għall-pajjiżu wkoll. Il-kap tat-tim tal-Protezzjoni Ċivili fit-Turkija għalli wara din l-esperjenza ibsa inkluż emozjonalment se ssir laqgħa mal-Employee Support Program sabiex titħares is-saħħa psikoloġika tal-membri li marru għal din il-ġimgħa ta' ħidma ta' tiftix u salvataġġ għal pittifrik li ħallew it-terremoti. Diġà għandna session ibbukjata tal-ISP, ġifieri, fejn aħna ħajkollna mbagħad anke talk mal-esperti u jekk forsi joħroġ xi ħaġa, ġifieri jew waqt il-laqgħa jew anke wara l-laqgħa li forsi xi ħadd ikollu bżonn għajnuna fejn jidħol ġifieri il-mental health, dan ħajoħodha free of charge u jdaw jibqgħu jsegwuk u jimmonitorjawk. Kevin Patch irringrazzja lill membri kollha li kienu parti minn din l-operazzjoni u stqar li jħossu kburi li t-tim tal-Protezzjoni Ċivili Malti tal-għajnuna tiegħu lil pajjiż u poplu ieħor fil-mument tal-bżonn.